Sidin ta' vetturi elettriċi se jkunu jistgħu jaqsmu b'xejn lejn Għawdex bejn 12 u 17 ta' Awwissu li ġej dan hekk se jkunu qed jingħataw rivużjoni tal-biljett tal-vapur ta' Għawdex. Din l-iskema tħabbret mill-Ministru għal Għawdex Ġustin Caruana li qalet li dan qed isir sabiex tkompli titwettaq il-viżjoni tal-Gvern li jara li Għawdex ta' bilħaq isir gżira ekoloġika. Qalet li f'dawn il-jiem marbuta mal-festa ta' Santa Marija Għawdex jesperjenza influss għoli ta' viżitaturi u għalhekk il-Gvern irid jinkoraġġixxi prattiċi tajbin bris is-sostenibilità ambjentali, arja nadifa u mezzi ta' trasport alternattivi. Attiva ġdida tal-Ministeru għal Għawdex li permezz tagħha se nkunu qegħdin nagħtu biljett b'xejn lil dawk kollha li fil-festa ta' Santa Marija ser ikunu qed jaqsmu lil Għawdex b'vettura elettrika. Din hija inizjattiva biex inkomplu nippromuovu l-istrateġija Eco Għawdex, però wkoll l-istrateġija ta' decarbonization biex ikonna kwalità ta' arja aħjar u biex ikonna attivitajiet li jkunu ambjentalment sostenibbli. Il-Ministru għal Għawdex qalet li permezz ta' din l-inizjattiva d-Direttorat Eco Għawdex se jikkontribwixxi biex jintnaqsu l-emissjonijiet li jiġu kkawżati mill-influss ta' vetturi f'din il-gżira. Qalet li din l-iskema hi inizjattiva oħra fost numru ta' inizjattivi u proġetti li qed jaħdem fuqhom il-Ministeru għal Għawdex biex inaqqas l-emissjonijiet f'Għawdex. Din ukoll l-inizjattiva tikkumplementa dak li diġà qed isir mill-GoZo Channel illi għandhom inizjattiva għal vetturi kummerċjali illi jitraviljaw bil-lejl u jistgħu jibbenefikaw minn rifużjoni ta' nofs il-prezz tal-vapur. B'dan il-mod inkunu qegħdin innaqsu il-vetturi mit-toroq tagħna binar u nkunu nistgħu wkoll nindirizzaw l-isfida tal-kwalità tal-arja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.